Inselmulkom u nilqawkom għall-episodju ftit differenti ta' Triq Tagħna. Iva, sinjuri, fil-fatt illum aħna ħanniedu l-kompetizzjoni li ħatpoġġi il-kuruna. Tabella propja. Issa li xtaqtajt l-fi, kont għaddej tajjeb tant it-tabella tal-isbaħ triq f'Malta. Issa dil-kompetizzjoni bdejnija ftit ilu meta staqsejna lilkom biex tinnominaw l-aktar toroq li fl-opinjoni tagħkom huma sbieħ. U llum uffiċjalment għandna 9 toroq f'Malta u għawdex illi ħajkunu qed jieħdu sehem f'din il-kompetizzjoni. Ovvjament daw innominawhom huma sewwa. Intom. Issa ngħid jien qegħdin hawn f'post neutrali għax ħażebbuċ ma ġiex innominat sfortunatament ngħid jien tajjeb bdun karm warajna. Għaliex ma nistaqsux lin-nies xi jagħmel triq sabiħa. Triq grandjuża tagħna. Jekk trid ikollok triq sabiħa, titħallija nadifa, tieħu ħsieb id-dinja, tagħmel kollox biex tħalli d-dinja sabiħa. Kieku nista' nagħnqek un busek fuq għadi, brava. Li jkun hemm in-nies sew. In-nies sew. Indafa. Kulħadd ikun tajjeb u jobdi. ħafna nies, le? Ħafna nies, ġifieri jekk tkun triq b'ħafna nies tkun sabiħa. U hekk. Imma jrid ikollha xi ħaġa kif tidher it-triq. Seġar. Siġar, u siġar u pjanti? U seġar pjanti. Kollox, l-indafa, fjuri, tieħu ħsieb u li żommna di fit-triq. Fjuri, siġar, min kollox u. U daw fl-opinjoni tan-nies huma id-9 toroq nominati. Triq il-Madonna ta' Fatima inna Durawdex. Triq San Franġisk, San Pawl il-Baħar. Triq Indri Borċ, ir-Rabat. Triq San Pawl, ir-Rabat. Triq Mike Police, Birkirkara. Triq Sant'Anna, il-Furjana. Triq ir-Repubblika, il-Belt Valletta. Triq is-Santwarju, ħaż-Żabbar. Triq Anġlu Gatt, iż-Żejtun. U issa xogħolkom huwa li tiftħu il-votazzjoni, tibdew tivvotaw. Kif tivvotaw? Faċli ħafna. Fid-description ta' dan il-video hemm link. Qafsu l-link, idħlu fil-poll u għażlu triq li tixtiequ tivvotawla. Il-kummenti kollha li ħadd tiktbu taħtna dawk ma jgħoddux. Importanti li taġlu biex tivvotaw għax nhar l-erba' jala il-votazzjoni u tkun magħrufa dik it-triq li sfortunatament ħatinqala minn dawn id-9. Imma talli wasaltu sawnek aħna ħankunu qed niġu f'dik it-triq u nagħmlu it-triq tagħna minn dik it-triq stess. Ekku, mela sinjuri, ivvotaw u tinsewx importanti biex il-vot jottidu tkunu għamiltu like fuq il-paġna tal-Infrastructure Malta. Għalhekk xogħolkom u wkoll illi tixxerjaw u tivvotaw kemm tifilhu ħalli jkollkom l-iktar ċans li triq favorita tagħkom tirbaħ. Segwu triq tagħna kun nar ta' ħadd. Grazzi. Triq ta' Pawlu segwu